F'mument diffiċli għal kulħadd, l-amministrazzjoni tal-Ermalta ħadet l-opportunità biex flok tgħinha tkeċċi 69 bdot. Dawn il-piloti qas jafu x'laqathom. Din kienet id-dikjarazzjoni jibsa tal-Assoċjazzjoni tal-Bdoti l-Alpa meta waqt laqa li kellhom mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech semmaw minn xiex qed jgħaddu bħalissa. Il-bdoti fakru kif dejjem għamlu l-aħjar li setaw biex iżommu l-Ermalta fl-aqwa stat possibbli, fakru kif huma wkoll kienu frontliners itiru lejn ajruporti oħra biex iġibu lejn Malta mediċina importanti għas-saħħa ta' ħafna persuni, dan qabel ma l-Ermalta keċċiet nofs il-piloti tagħha. Huma spjegaw kif dawk li tkeċċew spiċċaw f'sitwazzjoni li ma jistgħux ilaħqu mal-commitments tagħhom, buħut minnhom kellhom joħorġu l-itfal mill-iskola, dan qed joħloq ilhom ħafna stress. Bernard Grech min-naħa tiegħu qal li l-Partit Nazzjonalista jinteressaħ ferm li jifhem eżatt minn xi għaddejjin il-bdoti, saħaq li l-Partit Nazzjonalista ser ikompli jżomm kuntatt magħhom għaliex irid li bħala partit jagħti s-sapport meħtieġ biex il-ħaddiema ma jingħatawx it-trattament li ngħataw fl-aħħar snin. L-Alpa saħqet li dawn il-manuvri tal-gvern ilhom għaddejjin mhux biss tkeċċijiet iżda anke ddaħħal ħaddiema ġodda fiskali għoljin pagi kbar mingħajr interviews. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li jemmen li l-Ermalta hija strument importanti għall-ekonomija u t-turiżmu tal-pajjiż u stieden l-Assoċjazzjoni tal-Bdoti biex ikunu parteċipi flimkien mal-Partit Nazzjonalista biex il-linja nazzjonali tal-ajru tagħna tissaħħaħ filwaqt li l-ħaddiema jingħataw ir-rikonoxximent meħtieġ ta' sagrifiċċji li jagħmlu. Il-bdoti saħħu li talbu laqat mal-Prim Ministru Robert Abela minn wara li tkeċċew il-ħaddiema iżda sal-lum il-gvern baqa' jaħrab milli jaffaċċjahom anke jekk il-ħaddiema saru jafu li tkeċċew permezz ta' email fil-11:nofs ta' filgħaxija. Huma saħħu li saħansitra kienu lesti li jnaqsu l-paga tagħhom ċara darba kulħadd fil-kumpanija jagħmel l-istess, iżda t-tmexxija tal-kumpanija ma riditx li l-pagi tagħhom jonqsu. Il-bdoti spjegaw kif il-kumpanija qed tagħmel iktar telf issa li żammet nofs il-bdoti milli li kieku żammet lil kulħadd paga mnaqsa. Preżenti għal din il-laqa kien hemm il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista u kelliem mat-Turiżmu Robert Arrigo kif ukoll il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Ekonomija Claudio Grech.